b'42 vot favur u 34 kontra fil-Parlament it-tlieta filgħaxija ġie approvat mit-tieni qari l-abbozz ta' liġi maħsub biex jagħti protezzjoni lit-tabib u l-mara f'każ ta' komplikazzjonijiet waqt itqala li jpoġġula ħajjitha f'periklu jew saħħitha f'riskju gravi. Permezz ta' din l-emenda qed tiġi ċċarata l-pożizzjoni legali tat-tabib kuranti u tal-mara f'ċirkostanzi fejn itqala twassal biex il-mara tħabba twiċċa ma' komplikazzjoni medika serja. Fir-reazzjoni tiegħu brabta ma' dan l-iżvilupp fil-Parlament fuq l-emenda legali proposta, il-Prim Ministru qal li din l-emenda għandha lan li ssalva lil-mara f'każ li jkun hemm komplikazzjonijiet serji u gravi waqt itqala. Żied jgħid li permezz ta' dan il-Gvern se jagħti serħan il-moħħ. Naturalment, voti ieħor importanti li ħadna dak tat-tieni qari kien dwar l-emenda li se nkunu qed nintroduċu għal kodiċi kriminali, emenda waħda biss, fejn f'ċirkostanzi estremi fejn inti għandek perikolu għal ħajjet l-om jew riskju gravi għal saħħitha, hemmhekk se nkunu qegħdin nagħtu l-protezzjoni kemm lit-tobba tagħna kif ukoll lill-ommijiet li f'dawk iċ-ċirkostanzi eċċezzjonali hemmhekk tkun tista' tiġi terminata tqala biss iżda f'ċirkostanza fejn il-fetu ma jkunx vijabbli. Fid-daħla tal-Parlament il-Prim Ministru Robert Abela qal dwar din l-emenda il-Gvern kien ċar u l fejn huwa possibbli il-fetu għandu jitwellet. Miżura hija waħda favur saħħet il-mara u favur il-ħarsien tal-mara iżda fl-istess waqt fejn inti għandek sitwazzjoni li ħajjet il-mara u ħajjet il-fetu jistgħu jikkumplementaw u jgħixu flimkien, allura diġà konna ċari ħafna illi l-fetu għandu jitwellet u jgħixu flimkien. L-emenda legali tħabbret b'mod uffiċjali mill-Gvern fis-16 ta' Novembru u tresqet għall-ewwel qari fil-Parlament fil-21 ta' Novembru b'ġimgħa wara din tgħaddi għall-istadju tat-tieni qari. Għal jimsħaħ il-Parlament iddiskuta din l-emenda proposta min-naħa tal-Gvern turi b'mod ċaru professjonali kif din ir-riforma hija waħda bżonjuża għal meta saħħet il-mara tkun f'riskju gravi u tagħti l-protezzjoni legali lil professjonisti mediċi filwaqt li d-deputati nazzjonalisti jridu kolawha u żebilħuha. It-tlieta filgħaxija l-Oppożizzjoni votat kontra it-tieni qari ta' din l-emenda proposta. Ta' min ifakkar li d-diskors li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni fil-Parlament dwar dan kien ġie kundannat bil-qawwa minn bosta kif bosta qdiet u gazzetti indipendenti sejħulu bħala wieħed insensittiv fil-konfront tan-nisa li jaf jiġu bżonn din l-emenda f'każ ta' komplikazzjonijiet serji waqt itqala. L-emenda legali proposta issa ser tkun qed tidħol fi stadju ta' kumitat tal-abbozzi tal-liġijiet. Waqt li kienet għaddejja seduta parlamentari quddiem il-binja tal-Parlament ittellet konferenza tal-aħbarijiet mill-koalizzjoni Voice for Choice u fl-istess ħin ittellet ukoll dimostrazzjoni minn dawk li jopponu din l-emenda legali. Fil-konferenza tagħha l-Voice for Choice li tiġbor fih dana diversi jaqdiet fosthom Academics for Choice, Doctors for Choice, il-Fondazzjoni Integra u l-Moviment Graffiti qalet li dan l-abbozz ma hu xejn ħlief rikonoxximent bażiku li l-ħajja tan-nisa importanti. Ġimtenni li min jopponi l-abbozz jew jitlob li jiġi iktar ristrett qed juri disprezz lejn in-nisa f'dan il-pajjiż u jipperikolalhom ħajjithom u saħħithom. Intant f'din il-konferenza b'referenza ċara d-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fejn fiha żeblaħ u żuffjetta persuna li kienet qed issofri minn komplikazzjonijiet mediċi. Il-koalizzjoni Voice for Choice irrimarkat li hija diskustata b'dak li ntqal. Sostniet li l-misoġinija nuqqas ta' rispett il-mod kif irredukulaw u insultaw mara li jgħixet esperjenza terribbli u inaċċettabbli.